L-ewwel mużew f'Malta iddedikat għall-arti kontemporanja, il-Malta International Contemporary Art Space, il-MICAS, se jiġi inawgurat għal pubbliku f'Ottubru ġej, permezz ta' programm inawgurattiv li se jiftaħ bis-sem tal-artista viżjonarja Portugiża Joana Vasconcelos. Bit-tlestija ta' dan il-mużew, naxiltomna fil-Furjana, se nagħta lura lill-pubbliku Malti u t-turisti li jżuruna bis-saħħa tal-arti. Dan il-mużew se joffri spazju lill-viżitaturi ta' kampus multidimensjonali u l-pubbliku se jkun jista' jgawdi mill-fortizza restaurata tas-seklu 17 tal-Ospizzju, spazji ta' galleriji espansivi fuq ġewwa, ġonna ta' skultura fil-miftuħ u kafetterja. Permezz tal-artista Portugiża li reċentament ġiet ikkummissjonata biex tfassal l-istage għal Christian Dior waqt il-Paris Fashion Week ta' din is-sena, l-esibizzjoni tal-ftuħ tal-MICAS se tkun imlewna, relevanti u reżonanti mal-viżitaturi kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Għall-esibizzjoni tagħha, Vasconcelos se timpenja ruħha b'mod profond ma' Malta u se tiċċelebra wkoll l-arkitettura kontemporanja tal-MICAS. Xahar wara, il-MICAS se jiċċelebra wkoll skultura ewlenija li għadha kif ġiet ikkummissjonata lill-artist rinomat Malti Ray Pitre, li se tqiegħed mod permanenti u prominenti fil-kampus bħala parti mill-kollezzjoni permanenti tal-MICAS. It-tieni esibizzjoni kkurata tal-MICAS se tinkludi artisti kontemporanji ewlenin bbażati f'Malta. Dan kollu jissimbolizza l-bidu ta' esibizzjoni regolari fih dan il-mużew li jesplora u jservi ta' vetrina għall-artisti bbażati f'Malta.